Fl-istess ħin li l-Gvern se jnaqqas l-overtime tal-ħaddiema tiegħu bħala parti mit-tnaqqis fl-ispiża b'40 miljun euro, sar magħruf li l-Kabinet se jżomm iż-żieda ta' 250% fid-duty allowance li ilu jieħu sa mill-2008. Sa l-2008 kull Ministru kienet jirċievi duty allowance ta' 2400 euro fis-sena. Meta iżda immedjatament wara l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tal ilu nnifsu u del-Kabinet paga doppja kien anke żied dan id-duty allowance tal-Ministri. Tant li mill-2008 l-hawn kull Ministru beda jirċievi duty allowance ta' 8400 euro, żieda ta' 6000 euro fis-sena fuq qabel l-aħħar elezzjoni. Il-Prim Ministru nifsu għandu duty allowance ta' 9500 euro fis-sena. Dan ifisser li mill-aħħar elezzjoni sal-lum il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari fid-duty allowance biss ħadu mal-24,000 euro kull wieħed, waqt li l-Prim Ministru waħdu ħad 38,000 euro fid-duty allowance. Dawn iż-żidiet kollha kienu ngħataw lill-membri tal-Kabinet minn wara dar il-Parlament u mingħajr ma kien tħabbar xejn fil-pubbliku. F'rapport li kien għamel l-Awditur Ġenerali kien iddeskriva l-paga doppja u iż-żidiet mogħtija del-Kabinet bħala esperjenza imbarazzanti u li tagħti eżempju ħażin waqt li żied illi kemm il-poplu u kif ukoll il-Parlament kellhom ikunu jafu b'dawn iż-żiediet.